tħaġġar għax għallem, eżiljat fuq l-ideal, il-ħaddiema Maltin jagħtu ħajr. Manuel Dimek li twieled il-Belt Valletta fil-25 ta' Diċembru tal-1860 għadda tfulitu f'faqar u għaks tant li dan waslu għal ħajja kriminali u ta' 13 sena spiċċa l-ħabs. Fi żmien li qatt tal-ħabs irnexxielu jinbidel fi bniedem ġdid. Manuel Dimek beda l-ħajja pubblika tiegħu fl-1898 meta ħareġ il-Gazzetta Popolari bil-Malti il-Bandiera tal-Maltin li baqa' joħroġha sal-1914. Dimek jibqa' meqjus bħala soċjalista kbir, rivoluzzjonarju, filosofu u saħansitra patriot Malti. Ħadem bisħieħ għall-iżvilupp politiku, soċjali, ekonomiku u politiku ta' pajjiżna meta kien maħkum mill-barrani. Biswit il-monument ta' Manuel Dimek xogħol l-iskultura Anton Aġus li kien imżanżan fl-ewwel ta' Mejju tal-1976 bħal kull sena f'jum mewtu jew qrib 17 ta' April. Il-Partit Laburista jfakka lil Manuel Dimek b'ċerimonja sempliċi fuq il-mafkar tiegħu fi Pjazza Kastilja. Fl-okkażjoni tal-100 sentejn minn mewtu preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u membri tal-familja ta' Manuel Dimek li poġġew il-bukketti tal-fjuri f'riġlejn il-monument. Tkellimna ma' Marcel Mifsud pro-neputija ta' Dimek li kelmitna fuq fatt interessanti dwar il-bukkett li Merja Zoppardi, in-neputija ta' Dimek, kienet poġġi sa mill-bidunet f'riġlejn il-mafkar ta' Zijuha. Il-mama ġiet hawnhekk meta kien inawgurat il-monument li kien fl-ewwel ta' Mejju tan-1976 u minn dikinhar bqajna dejjem niġu. Jiena dejjem ġejt magħha, il-mama ġiet nieqsa 20 sen ilu u aħna bqajna sena wara l-oħra, anzi nkun entużjasta biex niġi. Il-bukkett dejjem għamlu t-tifel tiegħi, Ruben. Dejjem l-istess u dejjem għal-bidu kien ikun minn għandha. Issa sirna ngħidu għan-nom tal-familja tagħha, Marija Zoppardi, Dimek.